Filmati xokkanti, memx klim aħjar li wieħed jiddeskrivi dak li hemm fil-playing field li tinsab tefa ta' ġebla il-bot minn żewġ skejjel fħal Qormi San George. Residenti li jgħixu fl-akwati jinsabu inkwetati għal mod kif dan il-post donnu sar il-kwartieri għall-abbuż mid-droga. Telespettator ta' Favourite News għaddienna dan il-filmat esklusiv, filmat li jitkellem waħdu. Favourite News tħarreġ dak li qed jiġri f'dan il-post pubbliku. Ħarsa madwarek u dlong tintebaħ li l-post jintuża għall-abbuż mid-droga l-iktar eroina. F'kull rokna wieħed isib 20 ta' siringi użati, mhux biss għall-pissiġar u fil-ħaxix, iżda anka fil-latrina pubblika. Matul il-ġurnata l-post ikun miżewt bit-tfal jilabu, iżda qajr jafu x'periklu jinsabu fih jekk jaqgħu fuq xi siringa. Eżatt quddiem il-playing field hemm l-iskola primarja u anke dik sekondarja taħal Qormi. Fiftit tal-ġranet oħra terġa' tibda l-iskola u l-post ikun iffrekwentat ħafna aktar. Sorsi qrib l-iskwadra tal-Pulizija ta' kontra drogi qalu lil Favourite News li kull min għandu informazzjoni dwar abbuż mid-droga għandu jirrapporta b'mod konfidenzjali fuq numri 119 jew inkella 212-22-11. Intant, post ieħor li l-Pulizija tefgħu ħarsithom huwa l-akwati tal-playing field ta' Whitline. L-istess sorsi qalu li madwar xarilu, il-Pulizija arrestat raġel li jaħdem f'stabbiliment fl-akwati wara li allegatament inqabad jabbuża mid-droga eroina fl-istess ħanut. Bil-liġi, il-Pulizija qalu l-ħanut għall-ġimgħa u bis-saħħa tordi mingħand il-Prim Ministru dan ingħala għall-massimu ta' xahar. Madankollu, il-ħanut jista' jerġa' jiftaħ miġdid fiftit tal-jiem oħra, hekk kif skadilu t-terminu tal-liġi, sakemm l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu tirtiralu il-liċenzja.